Il-bieraħ il-Papa ibbejatifika żagħżugħ meta miet Carlo Acutis fl-2006 kellu 15-il sena. Kien tifel twilet Londra minn ġenituri Taljani, trabba Milan, kien bniedem tal-ġenerazzjoni tiegħu, kien attiv ħafna anke fuq l-internet, għamel website bil-mirakli tal-Ewkaristija wieħed jista' jsiba sal-lum dan ix-xogħol. Kien bniedem normali ħobb jilgħab il-futbol, imur fil-kampanja, ħafna ritratti ta' Carlo Acutis huma fuq il-muntanji jew f'xi vjaġġ. Anke s-santa li għażlu għall-beatifikazzjoni tiegħu hija ta' żagħżugħ normali bl-ilbies, anke il-korp tiegħu li sabuh intat sħiħ għalkemm imqaddet bħalma sibna anke fil-każ ta' San George Preka l-Qaddis Azistana, libsuh bl-ilbies, bil-jeans, insomma bl-ilbies ta' żagħżugħ. Dan iż-żagħżugħ nisrani, beatu, għamel miraklu ma' żagħżugħ Brażiljan u eżempju ħafna ta' żożija ta' żagħżugħ li laqa l-istedina ta' Ġesu. Carlo Acutis kien jgħid: jiena minn ta' 12-il sena skoprejt li l-ġurnata tiegħi tkun isbaħ jekk imur il-quddies, jekk ngħid ir-rużarju kuljum u nqer darba fil-ġimgħa. Żagħżugħ ta' 12-il sena. Ta' 15-il sena ġietu fuq l-lewkemija u offra d-batijiet tiegħu għall-Papa u għall-Knisja. Nitolbu ħafna l-interċessjoni ta' Carlo Acutis għaż-żgħażagħ tagħna.